Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Buaddas tal-Fish Farms li tħalla paralizzat mill-qat l-isfel f'April tal-2012 ingħata mill-qorti kumpens tal-fuq minn 500,000 euro f'danni. Frederick Catania sofra minn problemi relatati ma' dekompressjoni fis-sinsla ta' daru wara qazza ta' 71 metru biex jaħdem fuq gadgets li jippartjenu lil ta' Matteo Fish Farms Limited. L-inċident ħalleh b'diżabilità permanenti ta' 75% u konsegwenza ta' hekk ma jistax jaħdem aktar. Fil-qorti ntqal li Catania ma kienx ipprovdud b'ċilindri speċjalizzati użati għal hadis speċjalizzat bħalma kien jagħmel hu. L-avukati li jirrappreżentaw lil ta' Matteo Fish Farms argumentaw li l-ftehim tax-xogħol ta' Catania kien jistipula li hu kellu jipprovdi t-tamir tiegħu stess. Iżda l-qorti nnutat li l-kumpanija qatt ma produċiet kopja ta' tali kuntratt jew stipulazzjoni bil-miktub. Espert mediku konkluda li dak li sofra Catania kien ir-riżultat kumulattiv ta' diversi azziet fil-Baħar Font aktar milli minħabba l-azza ta' April 2012 li batitu l-isptar. Qal ukoll li l-inċident kien immaniġjat ħażin minn min iħaddem lil Catania. Fost l-oħrajn ingħata l-forma ħażina ta' ossiġnu meta ttella fil-wiċċ u l-ekwipaġġ dam siegħa u nofs biex waslu l-isptar. Għaldaqstant il-qorti ordinat li Catania jingħata 534,000 f'danni flimkien ma' imax akkumulat minn Novembru tal-2015 sal-lum. Bashar Sheikh Ahmad Antar ta' 22 sena u Youssef Shesh Ahmed Khaled ta' 31 tnejn ta' nazzjonalità Sirjana ma stabux ħatja li kkaġunaw ħsara fi proprjetà pubblika li kisru l-paċi pubblika u li kienu fis-sakra. Il-każ seħħ fl-ewwel ta' Awwissu tal-2020 fl-4 ta' filgħodu. Kollox beda meta uffiċjal tas-sigurtà li katamentra li raġel minnhom iwaddab tazza mal-art u ħarġu l-barra mid-diskoteka li kienu fiha. F'dan il-mument tal-legatament l-irġiel bdew iwadbu t-tazzi lejn il-faċċata tal-binja. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Lenard Karwana qalet li m'hemmx dubju li l-akkużati kienu fuq il-post, madankollu mhux ċar ġara wara li s-Sirjani nħarġu l-barra mid-diskoteka. Minkejja l-intwera filmat meħud minn sit elettroniku tal-aħbarijiet ma tressaq ħadd li jista' jikkonferma li l-filmat huwa awtentiku, għalhekk il-filmat kellu jiġi skartat. Barra minn hekk ħadd mix-xhieda ma identifika lill-akkużati bħala l-persuni li wadbu il-fliexken.